Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knis jomna mad-dinja kollha tmur tagħmel il-konsagrazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran iddedikata lis-Santismu Salvatur, lil San Ġwan Battista u anke lil San Ġwan Evanġelista. It-tradizzjoni tgħidilna li bħallum mis-seklu 12 kien isir l-anniversarju tad-dedikazzjoni tal-Bażilika mibnija mill-Imperatur Kostantinu fuq l-Olja tal-Lateran. Għal din il-festa kienet issir f'Ruma biss, imbagħad bdew jagħmluha wkoll dawk li jużaw ir-Rit Ruman. U bħala ġieħ tal-Bażilika li hija l-om u r-ras tal-knejjes kollha tal-Belt ta' Ruma
u anki tad-dinja wkoll hija sinjal tal-imħabba u l-għaqda mal-katedra ta' Pietru li skont Injazju ta' Antiokkja tippresidi fuq il-ġemgħa kollha magħquda fl-imħabba. Għalhekk ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-għemil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, nraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Nenu Buttigieg. U Alla inti tħejja li kamara għal dejjem mibnija b'ġebel ħaj u mażur. Kattar fil-Knisja d-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidil jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bib tas-santwarju u wara kien hemm l-ilma ħiereġ minn taħt l-għadba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħiereġ minn naħa tal-lemin tal-għadba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħareġni mill-bib tat tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bib ta' barra li ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien inixxi minn naħa tal-lemin tal-għadba. U qalli: dan l-ilma ħiereġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba, u meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi din ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix, u jkun hemm kotra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma, l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ ixtut ta' xmara jikbru s-siġar ta' kull ġens ta' frott, il-waraq tagħhom ma jidbilx, il-frott tagħhom ma janqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-waraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Tifraħ il-belt ta' Alla. Tifraħ il-belt ta' Alla. Kennu qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibneh fid-dwejjaq, għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titried jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara li s-swieqi tagħha iferħu l-belt ta' Alla, l-għamara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tasseb. Tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew, araw x'għamel il-mulej,
emejjel tal-aġeb fuq l-art. Nitlobkom tqumu billi jifqa' l-Evanġelju. Alleluja. Għażilt u qaddis din id-dar jgħid il-mulej biex ismi jkun fija għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob il-lejt tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem u fit-tempju sab min qiegħed ibbieħ barrin, naċ u ħamim u min kien bil-qiegħda jsara fil-flus. Ġesu għamel swat mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xeret il-flus ta' dawk li kienu jisarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lil-bejja tal-ħamim qalilhom: warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar in-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura: il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad illu tqabdu qalulu: x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? U Ġesu eġibhom: ħodtu dan it-tempju u fit-3 ijiem nerġa' intellu. Għalhekk illu tqalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u nsed ittellaw fit-3 ijiem. Iżda Ġesu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dan li kien qal u għemnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalem għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel Ġesu. Din hi l-kelma tal-mulej. Aħna nfakru llum id-dedikazzjoni tal-Bażilika tal-Lateran, il-Knisja li fiha l-Papa għandu l-katedra tiegħu bħala r-rajt tal-Knejjes kollha. Nitolbu lil l-grazzja li ma noqsu qatt mill-fedeltà tagħna lejh, imma nożżu dejjem it-tagħlim tiegħu. Għalhekk ngħidu: mulej ismana, mulej. Qiegħed mulej mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku u għaw jaqdi dmir tiegħu ta' assis u raj ta' ruħna biex iwaslinna il-verità sħiħa tiegħek nitolbu. Għamel is-setanin kollha tal-art jagħtu widen għall-kelma tal-Papa u għaw jistedinhom iħabirku għall-paċi u għall-ġustizzja u biex il-bnedmin kollha jgħixu fis-slim bejniethom il-jiem kollha ta' ħajjithom nitolbu. Wassal għall-laqda sħiħa fil-Knisja waħda tiegħek lil daw kollha li jistqarru li Kristu huwa ibnek il-mulej nitolbu. Żomm dejjem sħiħa fil-fedeltà tagħha lejn il-Papa lil din l-art ħelwa li tatna jisimha biex imwettqa bit-tagħlim tiegħu qatt ma tixħet is-sejħa tagħha ta' pajjiż nisrani nitolbu. Nitolbuk mulej sabiex tatina ix-xita f'waqta biex l-art tatina il-frott tagħha nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Mister Qaddis, inraddulek ħajr għaliex tajtna li nfaħruk, nisimgħu l-kelma tiegħek u niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek. Iġbor fil-Knisja waħda tiegħek il-bnedmin kollha ta' rida tajba. Ħalli magħna f'xirka waħda ta' imħabba ifaħruk u jraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu,
għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien roddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmel f'dar it-talb fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosni l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inti tagħmel minna it-tempju tal-Ispiritu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda inti tqaddes il-Knisja tiegħek il-Arusa ta' Kristu imxebħa ma' bien il-jidher biex issebbaħha fis-sema bħalhom ferħana ta' kottra bla qis ta' awlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha aħna nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smertu l-art l-nija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak.
Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam bejn il-witax u l-mulej kull irkoppa temil kull il-sin jistqal Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna namdam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Nen u Butiġiġ li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżis tagħna, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija, ma' San Ġosep Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil-mnoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Bil-biqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma' fik kollok ħniena, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax offendejtek kollok tiba, mulejja nqaddis ruħ bis-sagramenti tiegħek kollok dusija. Nitolbu. U Alla inti rid li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala s-sinjal ta' Ġerusalemm tas-sema. Nitolbuk bis-saħħa ta' dan is-sagrament inti tagħmel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.
انفخروا للماريا تعالوا بندمي نولا لزباخانيا بالفتى لبسافي ماريا مهامين نيتولبو علمنا ديميزيت مروا في الباce ta' Kristu.